Il-Partit Nazzjonalista approva 4 kandidati ġodda l-elezzjoni ġenerali ta' 26 ta' Marzu. Flaqa li saret it-tlieta fil-għaxija l-Kumitat Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva lil Mary Muscat li se tkun qed tikkontesta fuq it-tielet distrett elettorali, lil Frederick Aquilina li ħireġ fuq is-sitt distrett, lil Christian Mikallef li se jkun qed jikkontesta fuq l-ewwel distrett u lil Josiane Cardona Gatt li wkoll se tkun kandidata fuq l-ewwel distrett kif ukoll fuq it-tmien distrett. Waqt din il-laqgħa tal-Eżekuttiv il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech irringrazzja lil dawk li servew f'din il-leġislatura u li għal din l-elezzjoni għażlu li ma jikkandidawx ruhom. Fl-istess laqgħa l-Eżekuttiv tal-Partit Nazzjonalista approva wkoll il-programm elettorali għall-elezzjoni tas-26 ta' Marzu li ġej li issa jitressa quddiem il-Kunsill Ġenerali. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech qal il-programm elettorali għal 5 snin li ġejjin fih ammont kbir ta' proposti li huma mibnija fuq viżjoni ċara li tista' verament terġa' tagħti direzzjoni ġdida lil pajjiżna u għalhekk sostna Bernard Grech li l-Partit Nazzjonalista se jkun tassew miegħek għal Malta.